Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Kif intom? Isma, intom ġieli rajtu kamaleonte kif jimxi, isu jimxi bil-mod, kara. U anka tarbija timxi bil-mod, bħal din. Tafu x'jgħidulu dan il-moviment tfal? Dan jgħidulu imbe, jew bl-Ingliż crawl. Uff, mhux faċli timxi hekk meta tkun kbir. Imma l-annimali huma bravi ħafna biex jiċċaqalqu b'modi differenti. Pereżempju, il-gremxula titkaxkar mal-art. U x-xadina x'tagħmel? Ix-xadina tixxabbat mas-siġar u l-jien biex tilħaq il-frott minn hemm fuq. U l-kangaru, tafu x'jagħmel kangaru? Kangaru jaqbeż. Tudum. Mela, sissa semmejna 3 movimenti. Li nitkaxkru mal-art, li nixxabtu fl-oli u li naqbżu. Dawn il-movimenti jgħinuna insiru b'saħħitna. U tafu fejn hu l-aħjar post biex nagħmlu dawn l-affarijiet kollha? Id-dar fuq is-sufan? Killi. L-iskola fil-klassi? Laqqas ta' il-bandli. Hemmhekk nistgħu nkunu avventurużi. Barra, la safari tikantaw u x-xemx qed tiddi. Imma ġewwa, xi dwejjaq, ara lil Zizi u lil Ġiġi. Ilhom sija sħiħa fuq is-sufan. Għajnejhom imwaħħlin fit-tablet. Ħalli fis-swaba, mhux iċaqilqu. Swipe. Ma jidrux li qed jieħdu ħafna pjaċir. Jidru għajjena u bla enerġija. Piip! Daqqet is-suffara? Meme daħlet b'enerġija kbira. Ħbieb, tajjat Meme, x'qegħdin tagħmlu hawn ġew? Ġiġi ħares leha, bajnejh bin-nas. Qed nilagħbu logħba fuq it-tablet, jgħid Ġiġi, ta' parsi qed insuq karozza. Meme xengel rasa. Meme tistieden lil kulħadd biex imorru l-bandli tar-raħal. Għandi idea għalikom. Zizi u Ġiġi iqumu mis-sufan ħerqanin. L-isfida tal-ostakli, tgħid Meme b'entużjażmu kbir. L-idea ta' sfida mill-ewwel oġbitu lil Ġiġi, Ġiġi ħobb jirbaħ. Bl-arja friska ta' barra, diġà ġelithom iħossuhom aħjar. Meme tispjega l-logħba tal-ostakli. Meme qed tgħidilhom li l-ewwel iridu jitkaxkru taħt il-bandla bħal gremxul. It-tieni jitilgħu maż-żurżieqa u jiżżersqu. U t-tielet jaqbżu qabża kbira. 1, 2, 3, tlaqna! It-tellieqa bdiet. Ara Ġiġi x'jiġri? U Zizi tipprova tlaħħaq ma' Ġiġi. U issa qabża kollha f'daqqa. Min jaf kemm ser jieħdu gost jilagħbu l-ħbieb tagħna? Iqaf ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mat-tar 2 u minn hemm u ċaqlaq ftit. Tissem, tkerraħ, staġeb hu nifs twil. Tep,
tajjeb hu nifs twil. Iqaf ftit, nieħdu break, ara hemm xi ħadd dejt ma tajtnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Ċab ċab, ħabbat, tek tek hu nifs twil. Arrax, qafas, melles hu nifs twil. Iqaf ftit, nieħdu break, ara hemm xi ħadd dejt ma tajtnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Imxi, iġri, iqaf hu nifs twil. Aqbes, inżel, itla hu nifs twil. Iqaf ftit, nieħdu break, ara hemm xi ħadd dejt ma tajtnejn u minn hemm u ċaqla ftit. ċaqla ftit, ċaqla ftit. Kemm nieħu gost il-bandli jien. Intom tieħdu gost tfal? Għandi idea. Lesti biex tiċċaqalqu ftit id-dar? Se nilagħbu logħba famuża ħafna. Jisimha Zizi Tate, jew bl-Ingliż Simon Says. Ir-regoli huma sempliċi ħafna. Meta jien ngħidilkom Zizi Tate aqbes, intkom tridu taqbżu. Imma jekk ngħidilkom biss aqbes mingħajr ma ngħid Zizi Tate, intom ma tridux tiċċaqalqu. U min jiċċaqla jitlef. Fimtu għall-logħba tfal? Tajjeb. Mela tlaqna. Iftu widnejkom sew? Zizi Tate kaxkar mal-art. Qegħdin titkaxkru? Bravi! Bħal gremġul. Zizi Tate ixxabbat ma' sellun inviżibbli. Tajjeb ħafna! U issa aqbes fil-għoli. Iċċaqlaqtu tfal, jiena meġ Zizi Tate. Bravi! Kemm toqgħodu attenti. Importanti, ħafna, li ma nagħmlux ġurnata sieħa bil-qiegħda fuq siġġu jew kellha fis-sodda tfal. Ġisimna irid jiċċaqla biex jibqa' b'saħħtu. Ftakruha. Jien narakom għall-avventura li miss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna, imma llum ser ngħidu ċaw.